Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Jidrendelija wasal fi Brussell fejn attenda l-laqgħa tal-grupp tal-Partit Popolari Ewropew. Preżenti fost l-oħrajn kien hemm il-Kanċillier tal-Ġermanja Angela Merkel, il-President tal-Kummissjoni Ewropea Jean-Claude Juncker u numru ta' mexxejja oħrajn. Is-summit iffoka fuq l-elezzjonijiet li saru l-ġimgħa li għaddiet fejn ġew eletti l-MPs il-ġodda. Il-pożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista bħal dejjem hija li nħarsu l-ewwel interess ta' pajjiżna u naċċertaw illi nagħtu l-appoġġ sħiħ lil dak li għandu jkun il-President tal-Kummissjoni Ewropea li l-iktar jirrappreżenta l-aspirazzjonijiet u l-interessi ta' pajjiżna. Fil-fatt, il-mexxejja tal-Unjoni Ewropea diġà bdew in-negozjati dwar min se jassumi l-karigi ewlenin ta' tmexxija tal-Unjoni għal 5 snin li ġejjin, dan wara l-elezzjonijiet tal-ġimgħa l-oħra li kkonfermaw kisbiet tal-liberali u l-Euroxettiċi, għalkemm il-Partit Popolari Ewropew jibqa' l-akbar grupp politiku b'180 siġġu. Karigi oħra ta' importanza kbira li rridu jintażlu din is-sena huma għat-tmexxija tal-Parlament Ewropew u l-Bank Ċentrali tal-Ewropa. Iridu jintażlu wkoll l-uffiċjali li jieħdu ħsieb il-politika barranija tal-Unjoni Ewropea u l-kap tal-Kunsill Ewropew li jlaqqa lill-mexxejja ta' 28 stat membru tal-Unjoni. In-negozjati mistennija jdumu diversi ġimgħat u f'każ li t-taħdidiet jieħdu fit-tul iż-żejjed, l-Unjoni Ewropea tkun qed issogra sitwazzjoni ta' staġnar istituzzjonali bil-konsegwenza li ma tkunx tista' tieħu numru ta' deċiżjonijiet politiċi importanti.